Illum għandna speċi li ħafna nies familjari magħha, il-gamiema tal-kullar, collar dove. Din hija speċi ta' gamiema li hija residenti u tkun hawn is-sena kollha. Hija speċi differenti mill-gamiema tal-passa, dik li bl-Ingliż insejħu turtle dove. Apparti li hija ikbar, il-gamiema tal-kullar hija aktar ċara, b'ħafna rix lewn gris u xi ftit kannellija ċara minn fuq. Tissejjaħ tal-kullar għax għandha dan l-iswed fuq il-ġenb ta' għonha. Dan ikun biss fl-adulti, il-frieħ ma jkollhomx. Fil-waqt li l-gamiema hija kaċċabbli f'ċertu żminijiet, il-gamiema tal-kullar hija aktar ixxurtjata għax hija protetta s-sena kollha. Bil-Latin l-isem tal-familja Streptopelia ifisser ukoll gamiema tal-kullar, fil-waqt li Decaocto, l-isem tal-ispeċi, ifisser 18. Dan għaliex din il-gamiema hekk tkun qisha qed tgħid meta tanni. Il-gamiema tal-kullar mhux minn dejjem kienet tinstab fl-Ewropa ċentrali u tal-Punent. Hija oriġinat mill-Asja u l-Lvant tal-Ewropa, iżda fl-aħħar 200 sena spandiet it-territorju tagħha lejn il-Punent u kolonizzat l-Ewropa kollha, inkluż anke l-Ingilterra. Malta bdiet bejjed fil-bidu ta' dan is-seklu u llum saret komuni f'ħafna postijiet. Is-suċċess tagħha ġej mill-fatt li kapaċi tadatta ħafna l-postijiet urbani. Insibuha tbejjed f'ħafna rħula f'Malta u Għawdex. Tħobb tkun ukoll f'postijiet fejn hemm irtieset fejn tkun tista' tnaqqar minn xi żrieraħ u għalf tal-annimali. Jekk noħorġu xi ftit żerriegħa f'xi terazzin fejn hemm minnhom, malar narawhom ġejjin jieklu flimkien mal-asafar tal-bejt. Hija kapaċi wkoll tbejjed matul is-sena kollha jekk it-temp jippermetti. F'sena waħda l-istess park kapaċi jbejjed anke 4 darbiet, allura l-popolazzjoni malar tikber u tespandi. Dan il-filmaġġ miġġub lilkom kollaborazzjoni ma' APS Bank.